L-ewwel jum tas-sena 2016 fisser ferħ kbira l-organizzaturi tal-Festa ta' Ġenerożità Bris id-Dar tal-Providenza. Dan għax is-somma miġbura waqt l-20 edizzjoni kienet waħda rekord, dik ta' €1,855,000, somma li tħabbret ftit wara nofs il-lejl. €1,040,855. Grazzi lill-poplu Malti u Awċi kollu. Il-maratona bdiet minn filgħodu mal-ħin beda jidher biċ-ċar li s-somma miġbura kienet se tkun waħda kbira. Dan b'mod partikolari meta bdew jaslu bid-donazzjonijiet diversi entitajiet u rappreżentanti tal-parroċċi li ta' kull sena organizzaw ġabriet speċjali. Ta' kontribut kbir ukoll kien l-irkant li sar b'xogħlijiet artistiċi mogħtija minn aktar minn 90 artist fejn inġabret somma ta' iktar minn €31,000. Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza, qal li din il-festa ta' ġenerożità dejjem uriet il-qalb kbira tal-poplu Malti u Awċi li għal sen oħra wera solidarjetà u ġenerożità mad-dar biex tkompli tingħata ħajja xierqa u aħjar lir-residenti. Il-Festa ta' Ġenerożità Bris id-Dar tal-Providenza kienet ir-raba' minn sensiela ta' maratoni ġbir ta' fondi li raw lil Maltin jikkontribwixxu bil-kbir. Fl-istrina l-Maltin taw iktar minn €4 miljun. Filwaqt li permezz ta' maratoni ġbir ta' fondi, iż-żewġ partiti politiċi f'pajjiżna ġabru iktar minn €1,000,000. B'hekk b'kollox inġabru iktar minn €6 miljun.